Il-ġurnal Il-Mument illum kompla jiżvela l-qadam wera fil-ħabs ta' Kordin e kif ippubblika ittra minn priġunier. Fija jitkellem dwar is-suspett tal-priġunieri li biex jinxtraw l-uniformijiet il-ġodda tal-gwardjani għataw il-kard ta' 5 euro li kienu jingħataw biex iċemplu. Nikkonfermalek li anke ħafna mill-gwardjani huma mdejqa bil-mod kif qed ikunu trattati huma wkoll, iddikjara l-priġunier. Żvilupp xejn mistenni li seft tal-ġimgħatilu kien li kelli kienu jġibu l-familjari spiċċa biex kważi qataw ħal kollox, iħalluhom idaħħlu biss porzjon żgħir ta' ikel. Dan apparti li meta xi ħadd tiġiblek xi ħaġa tal-ikel, jispiċċaw idaħħlu idhom fiha u jqalbu fl-ikel biex jiċċekkjaw xi jkun fiha. L-aktar ħaġa tal-biża li se niktiblek idin li ġejja. Il-momenti ta' tentazzjoni li kollhom uħut minna biex naħħu ħajjithom bidejhom għaliex fil-veru sens tal-kelma ma jistgħux jissapportu aktar is-sitwazzjoni kifra ta' hawn ġew b'ħafna moħqrija żejda jingħad fl-ittra fejn jitfakkar kif fl-aħħar xhur diversi persuni neħew ruħhom bidejhom fil-ħabs. Priġunieri li spiċċaw jagħmlu ġurnata sħiħa bil-qiegħda ħlief għal xi ħaġa li jitqabdu jagħmlu bil-fors. Hija prassi ta' kuljum ukoll li wieħed ibih il-pilloli lil ieħor u dak li jkun jibla l-pilloli mingħajr ma jkun jaf x'inhu jieħu. Dan kollu jiġri kuljum u quddiem għajnejn il-gwardjani. Il-pilloli fil-ħabs jitqasmu 3 darbit kuljum u fil-parti l-kbira dawn il-pilloli jkunu f'pottijiet. Dak li jiġri ħafna drabi u dak li jkun ibattal il-bot f'ħalqu iżomm il-pilloli u mbagħad joħroġhom u jżommhom. Hekk dawn il-pilloli ma jkunx belaħħom u sussegwentament jispiċċa jinnegozjahom. Din hija prassi komuni ħafna u l-gwardjani jew ma jintebħux ikun għaddej jew inkella ma jagħtux każ, jiddikjara l-priġunier fl-ittra tiegħu.